Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista l-Borġ wiegħed li Gvern Nazzjonalista ġdid jaħdem sabiex jintraddu l-flus li qal li nataw lil Stewart Healthcare bħala parti mill-konċessjoni tal-isptarijiet u qal li kieku ma kienx għal Adrian Delija u l-każ li fetaħ kieku llum il-pajjiż għadu bil-kuntratt ma' Stewart Healthcare. Dr. Borġ kompla li s-sentenza ta' Tribunal tal-Arbitraġġ Internazzjonali tagħmilha ċara li huwa l-poplu li tilef minn din il-konċessjoni. Qal ukoll il-poplu mhux se jħalli li l-Gvern jitmejjel bih meta jgħid li se jibni sptar ġdid f'Għawdex wara diversi wedi mhux imwettqa. Meta kien qed jiġi intervistat fuq Net Television, Dr. Borġ qal li se jinsisti li l-Parlament jiddiskuti din is-sentenza mal-ewwel opportunità possibbli biex il-poplu jkun jaf il-fatti kif huma. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li s-sentenza turi li l-Gvern stess talab 488 miljun euro u l-interessi fuqhom mingħand Stewart għax qal li dawn fallew għal kollox milli jagħtu t-tliet sptarijiet illi wedu. Madankollu Dr. Borġ irrimarka li l-Gvern mhux talli falla milli jġib lura dawn il-flus talli se jkollu joħroġ 5 miljun euro oħra. Il-Kap Nazzjonalista qal li b'50 proposta il-Partit Nazzjonalista qed juri li huwa alternattiva għall-Gvern. Semma iċ-Child Trust Fund u qal li din il-proposta intlaqet tajjeb. Sostna li ċ-Child Trust Fund turi li l-Partit Nazzjonalista qed iħares fit-tul u mhux jagħmel wedi tal-immedjat. Qal ukoll li din turi li l-Partit Nazzjonalista qed jirrispondi għal bżonnijiet tan-nies li qed jitolbu kwalità ta' ħajja aħjar. Dwar id-deċiżjoni tal-Prim Ministru li l-White Rocks isir park nazzjonali, Dr. Borġ qal li dan ma semmiex fil-budget u staqsa jekk il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana jaqbilx ma' din il-proposta u jekk hux se jiġri pat-trasport tal-massa meta qal il-Prim Ministru u l-Ministru tal-Finanzi ma qablux bejniethom. Dwar il-mawra tiegħu f'Ruma għas-Sigma, Dr. Borġ faħħar l-avveniment u l-investiment lokali imma qal li hemm bżonn li tinqata' l-burokrazija sabiex kumpaniji lokali jibqgħu f'pajjiżna u avvenimenti simili jibqgħu jsiru Malta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-kuntatt man-nies jibqa' importanti u sostna li dak li jgħidu ġej proprju minn dak li jgħidulu n-nies meta jiltaqa' magħhom. U qal il-kuntatt man-nies huwa importanti biex il-Partit Nazzjonalista jibqa' jitkellem dwar il-viżjoni tiegħu li qal li hija alternattiva għal Malta.